Wara ġimgħat jitfal battuti kontra l-investiment tal-privat biex jikkumplimenta s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna, saret dikjarazzjoni ċara oħra minn esponent ewlieni tal-Partit Nazzjonalista kontra l-investiment tal-privat. Bis-sem tal-Iskola Medika Bart u l-Konsorzju Vitals Global Healthcare, l-isptar ta' Għawdex se jkun trasformat fl-istess ħin li s-servizz tas-saħħa jibqa' b'xejn. Iżda l-kellim nazzjonalista għal Għawdex Chris Said irid jibgħat lill privat jinvesti x'imkien ieħor. X'inhu l-pjan tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isptar ta' Għawdex? Il-pjan tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isptar ta' Għawdex hu illi l-isptar ta' Għawdex ikompli jiġi modernizzat fejn hemm bżonn fondi tal-Unjoni Ewropea. Minn mingħajr l-involviment tal-privat? Il-privat jista' jinvesti f'erja oħra. Għal Chris Said il-Gvern għandu jibqa' miexi bil-pjan li kellu Gvern Nazzjonalista għall-isptar ta' Għawdex, dak ta' refurbishment kultant żmien. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li permezz tal-kelliema tiegħu jikkonferma li Simon Busuttil huwa kontra l-investiment mis-settur privat. Il-Partit Laburista sostna li għal kap tal-Oppożizzjoni kull investiment privat attirat kien kollu maqbul qabel l-elezzjoni u dan biex jipprova jitfadel l-ikraħ fuq proġett li se jkun ta' fejda. Stqar li l-verità kollha hi li Simon Busuttil ma jridx jara aktar investiment, mhux biss għax hu kontra s-settur privat iżda għax jibża li jitlef il-voti hekk kif qed jiġri bil-kontra ta' dak li jgħidu. Il-Partit Laburista saħaq li dan huwa gvern pro-business għax li tkun favur in-negozju tfisser li tkun favur il-ħaddiem.